kien iħobb ikun man-nies, jitkellem magħhom u jitgħallem minn għandhom, kien jisma' mill-qalb lil kull min kien jalmu u jkun ċert li fehem lil dak li jkun. Hekk iddeskriva lil ex Prim Ministru u mexxejla Boris Tadom Mintoff u ħiż-żgħir Patri Dionisju Mintoff f'intervista ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet feluq 10 snin mill-mowt tiegħu. Patri Dionisju rrakkonta kif jaf lil ħuh dejjem fil-politika hekk kif ta' 16-il sena diġà kien segretarju ġenerali tal-Partit Laburista. Jiftakar lil ħuh dejjem man-nies u tul ħajtu anke wara li waqaf mill-politika baqa' jiltaqa' man-nies. Jirrakkonta kif is-sibt filgħodu ħuh kien imur f'uffiċċju żgħir il-belt u jistenna lin-nies. Mindu daħal fil-politika biex nidher. Sakemm kważi miet ġbit telaq u kollu xogħol. Is-sibt mill-għaxra nofs sar f'sinar jistenna n-nies u jitkellem man-nies. Jistenna, jistara għad-dinja għax dikha qiegħda għan-nies. Patri Dionisju jgħid li ħuh kien isegwi ħafna dak kollu li jkun qed jiġri madwaru u rakkonta x'kien iħażżes mal-ħajt tal-uffiċċju tiegħu il-Perit Mintoff. L-uffiċċju kbir kien ikollu l-gazzetti sal-gazzetti għaw. U kull mhux ġdid kien jitep mal-ħajt. Allura hekk sar Prim Ministru ġitaw jaf, hekk sar Prim Ministru tal-Italja jaf, hekk sar Franza jaf. U jgħidlek meta saru d-data u l-ħin u minn opponieh u minn riedu u minn kien sinċiri miegħu u minn daħaq bih u ma kull kitba li għandu storja. Patri Dionisju għalilna r-raġuni għaliex ħuh għażel li jsir perit. Jgħid li ħal professjoni ta' perit għal dik ir-raġuni biss. Għax professjoni li ma torbtux daqs professjonijiet oħra. Allura kien ikollu żmien għal-politika kun għol żmien ma dirjellek għan-nies. Hu l-Perit Mintoff rakkonta magħna li ħuh kellu għall-qalbu lill-belt ta' Bormla li trabba fiha. Hawn semma kif wara t-tieni gwerra dinija, Don Mintoff kien Ministru għar-Rikostruzzjoni u x-xogħol u hemmhekk reġa' bena mill-ġdid il-belt li kienet tant tal-qalbu dan apparti li bena lokalitajiet ġodda. Kull min kellu żiemel u kellu kaxxa kien impjegat miegħu. Għax 24 hours a day lejlu nhar għaddej niżimmel bit-trab, bil-ġebel, biex ibni, biex jaġa jtellaħħa. U rġa jtellaħħa u, mil-bidu sal-axħar. Kull ma kien hemm. Patri Dionisju għalilna x'kienet tfisser it-tarzna għal Don Mintoff. U dokkat u kien jgħidilha l-iskola, biex jitħu bih, biex jajtaw miegħu, kiedu mhux skola li jkunu università. Kiedhom qawwa bl-università. Kien jgħu għalih kważi. Għax kiejt emmek dawk għandek nies li minħaddin li minna u minnem u ek titlandir s-sibu, ek titħaddit s-sibu, ek titlektux s-sibu u kolla bravi, u kolla ta' s-sena u kolla tajbin. Lil-in mill-politika, Patri Dionisju Mintoff għalilna li ħuh kien dejjem jivvalu tal-ħimma li tistijaw. Patri Dionisju tem l-intervista magħna billi semma il-passat MP tal-Perit Mintoff li kien jirrilassa b'affarijiet sempliċi fosthom l-hawn u l-ħin mal-familja.